Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch wara li ma kienx ippreparat biex jaħtar shadow cabinet wara xahar mir-riżultat tal-elezzjoni ġenerali. Dan qalu l-ġurnal tal-Malta Independent li ddedika editorial sħiħ biex jitkellem dwar id-dewmien li ħa Alex Borch biex jipprova jikkuntenta u jpaċi mal-grupp parlamentari tiegħu, però fl-aħħar mill-aħħar xejn ma jikkonvinċa. Kien għalhekk li Alex Borch tefa' lilu nnifsu u l-Partit Nazzjonalista fi stampa ta' konfużjoni. L-editorial innota li kien hemm ukoll perjodu ta' 10 tiem ta' dewmien li ħadd ma jista' jispjegahom minn meta ntemm il-proċess elettorali kollu, inkluż il-mekkaniżmu korrettiv tal-ġeneru, għal meta Alex Borch ħabbar ix-shadow cabinet tiegħu. Skont editorial ukoll xhieda tal-problemi interni li Borch kellu jsaqqaf wiċċu magħhom hija l-mod ta' kif bena x-shadow cabinet tiegħu u l-fatt li kull deputat ingħata forma ta' responsabbiltà biex ma jħalli lil ħadd barra. Hawn l-editorial jirrimarka kif possibilment ma kienitx diffiċli biex il-kap nazzjonalista joħloq dawn il-karigi ġodda. Imissa l-problema tidħol meta dan il-grupp jiġi biex jaħdem bħala wieħed f'koeżjoni, iddixxiplinat u effettiv. Fil-fatt intqal li hija żgura li l-ebda deputat parlamentari ma jista' jkun sodisfatt bl-aħjar mod. Ewlenin fosthom l-editorial semma lid-deputati Justin Schembri, Ian Vassallo Ħaġi, Rebecca Borch u Graham Bencini li jaf mhumiex kuntenti bil-portafolli tagħhom hekk naqsitilhom ir-responsabbiltà.